Jiena l-ewwel darba li rajt li poġġew ta' ħalsa f'Lini meta kien għadni tifel tal-iskola, ħaduna tal-iskola hemmhekk, jiġifieri kien xi ħaġa li konna nistaġbu meta ninżlu hemmhekk għax hija għadu sal-ġurnata tal-lum jaġġeb il kulħadd. Kont xajtu dak iż-żmien kont tifla? Ili nżommu minn dak iż-żmien sal-lum. Qalbi ħafna infatti u r-ritratti baqgħu sbieħ, baqgħu ċari. Minn ta' tfuliti dan naħseb l-iktar oġġett li qatt ożżejt b'ta' hekk. Konna mmorru is-suddan tagħna taħna għax konna ħdej xulxin. U meta anke l-ikel qabel kellna l-friġġ konna niżlu ħejm għax kien ikun hemm il-kesħa. Dana bħal ġelli konna niżlu ħejm. L-ikel konna niżlu ħejm għall-kesħa. Fil-gwerra hemmhekk konna niskednu mmorru hemmhekk il-ħajpoġġew. Kien hemm niftakar minn qalli li kien rabbi t-tiġiġ. Waħed minnhom kien jgħidli li fil-kmamar taħt il-pedamenti tad-dar fil-livell ta' fuq anke fnik kellu. U ġieli rakkontana fi żmien il-gwerra kif kienu jorqdu hemm isfel mal-art u bix-xema li kienu jinżlu magħhom u jiġġieldu minn se jażel l-aħjar post u bl-umdità. Malta diffiċli taħrab għall-arkeoloġija. Kull fejn tħares, jekk toħroġ fil-ambjent mibni fil-kampanja. U jien nemmen li f'ċertu sens kull bniedem huwa arkeologu, kull bniedem irid jagħmel sens minn dak li jara madwaru.